ma' Kristu kont miexi aljenat, għalli kelma wahda għal-ewwel mandu ngħidx. Smajt rġajt l-Kristu għajjat li bismi stess, għalli jiena nħobbok immens. Jiena l-ewwel bqajt skantat, bqajt imbella u summat, ipprovajt li ninjuraħ marnexxilix. Imma fl-aħħar kasu tajt, għax naħarbu lanqas tajt, law ħabni għal-kemm ma jistħoqlix. Jien iltqajt ma' Ġesu U Ġesu iltaqa' miegħi, Jien iltqajt ma' Ġesu issa sar il-ħajja tiegħi. Jien iltqajt ma' Ġesu ġi rafani minn taħt riegħi. Jien iltqajt ma' Ġesu għax sejjaħ li l-ewwel hu. Meta ltqajt ma' Kristu għaraft li midleb jien, iżda hu offrili li jtini il-ħelsien. Tani garanzija li jgħajni żgur, jiena nibqa' miegħek hekk qalli Ġesu. Jien xi ftit iddubitajt lilu ħaddu ftit biċċajt, ma stajtx nifhem x'wid jgħidu dawk il-kelmiet. Iżda fl-aħħar aċċettajt x'ħin imħabbtu lejja rajt, għax għalija ġie fid-dinja mismewit. Jien iltqajt ma' Ġesu U Ġesu iltaqa' miegħi, Jien iltqajt ma' Ġesu issa sar il-ħajja tiegħi. Jien iltqajt ma' Ġesu ġi rafani minn taħt riegħi. Jien iltqajt ma' Ġesu għax sejjaħ li l-ewwel hu. Issa Kristu nnifsu ġo fija jgħix kuljum, jibqa' hemm għal dejjem bla tmiem ġo qalbi jkun. U għall-ħajja eterna ġalili huwa ta' għalli jkun ħabibi fl-eternità. Jiena dob naħsibha ftit, domt biex nilqa' dak il-ġid illi Kristu rid jagħtini u ma ġġentajtx. Iżda fl-aħħar rajt li hu kien tassew is-Salvatur u l-ħajja li hu tani aċċettajt. Jien iltqajt ma' Ġesu U Ġesu iltaqa' miegħi, Jien iltqajt ma' Ġesu issa sar il-ħajja tiegħi. Jien iltqajt ma' Ġesu ġi rafani minn taħt riegħi. Jien iltqajt ma' Ġesu għax sejjaħ li l-ewwel hu. Jien iltqajt ma' Ġesu U Ġesu iltaqa' miegħi, Jien iltqajt ma' Ġesu issa sar il-ħajja tiegħi. Jien iltqajt ma' Ġesu ġi rafani minn taħt riegħi. Jien iltqajt ma' Ġesu għax sejjaħ li l-ewwel hu.